Quddiem il-kriżi tal-coronavirus, il-Partit Nazzjonalista qiegħed b'mod kontinwu jaħdem sabiex joħroġ bi proposti u idejat kostruttivi fl-interess nazzjonali fuq quddiem nett il-bżonn ta' għajnuna immedjata lin-negozji. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija il-ġimgħa filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-COVID-19. Wara li l-Partit Nazzjonalista l-ħamis talab li ssir diskussjoni fil-Parlament dwar il-coronavirus u l-Gvern maċċettax, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija enfasizza li maħniex qed ngħixu f'perjodu ta' business as usual. Adrian Delija qal li l-ewwel priorità għandha tibqa' s-saħħa ta' kulħadd, iżda rridu niżguraw ukoll li d-daqqa li qed tieħu l-ekonomija tkun waħda li nifilħu għaliha u biex dan iseħħ kulħadd irid jerfa' parti mill-peace. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-Gvern irid jieħu azzjoni fejn jitlu n-negozji speċjalment dawk żgħar. Il-Gvern għandu minnu fih indirizza l-inkwiet u l-preokkupazzjoni ta' dawn in-negozji billi l-għajnuna tiġi dikjarata, spjegata għax narġa' nirrepeti għal darb'oħra hemm minnhom u ħafna minnhom diġà tkellimna magħhom nemmen li l-istess. Il-Gvern ħajkun tard wisq anka fil-ġranet li ġejjin. Jekk il-Gvern ma jaġixxix mill-ewwel ser jintilfu l-impjiegi u jgħalqu u jfallu in-negozji. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li s-sistema tas-saħħa f'Malta ma kienitx preparata għal dan kollu u hija sfortuna kif dipartimenti u entitajiet tal-Gvern mhumiex preparati għal sitwazzjoni bħal din. Huwa qal illi f'pajjiżna hawn nuqqas kbir ta' għarfien u l-informazzjoni li qed tingħata mhux qed tkun biżżejjed. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista jrid jassigura li l-Unjoni Ewropea tiddedika r-riżorsi meħtieġa sabiex tgħin lin-negozji li qed ibatu. Aħna ser nagħmlu l-appell tagħna mal-Partit Popolari Ewropew b'effett immedjat. Dan huwa l-ikbar grupp fil-Parlament Ewropew sabiex l-Unjoni Ewropea tħares b'mod partikolari lil dawn il-kumpaniji iż-żgħar. Adrian Delija temm il-messaġġ tiegħu billi spjega ser tkun il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-COVID-19. Min-naħa tagħna ser ikollna numru ta' laqgħat mal-korpi kostitwiti u unions sabiex nisimgħu nifhmu dejjem iżjed dak li għaddej u nkomplu noħorġu bi proposti maħsuba tagħna fl-interess tal-pajjiż u tal-poplu Malti u nofru l-għajnuna tagħna lill-Gvern. Din hija stedina ġenwina għax flimkien biss nistgħu il-maltemp li ġej nilqawlu bl-aħjar mod. Fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista ħabbar it-twaqqif ta' task force interna u gruppi ta' esperti li jistgħu jagħtu ir-rakkomandazzjonijiet.